Il-Partit Nazzjonalista għamel ħafna żbalji li Gvern Laburista irid jevita milli jagħmel. Tkellem dwar dan id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela waqt l-ewwel sessjoni plenarja tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Abela fisser kif Gvern Laburista qiegħed ikun differenti u fost l-eżempji li ta' kien hemm is-settur tal-enerġija. Li l-oppożizzjoni u anke meta kienu fil-gvern fil-kampanja elettorali, kif kull darba kont qed tgħidilhom li sibna soluzzjoni li minkejja l-kriżi li hawn fid-dinja taż-żejt kemm hekk qed jonqos kemm hekk qed jiżdied. Il-Partit Laburista sab soluzzjoni kont qisek qed titfa' l-ilma mbierek fuq ix-xitan. Ma jistgħux jaċċettaw li hemm soluzzjoni. U għaliex? Għaliex m'għandhomx żejt f'wiċċhom. M'għandhom żejt f'wiċċhom. Abela tkellem dwar il-meter virtwali li ħoloq il-Partit Nazzjonalista biex jitkejjel il-prezz tal-fuel. Iżda Abela ħeġġeġ lill-istess partit biex jagħti ħarsa lejn il-meters fid-djar u jaraw ir-roħs fil-kontijiet tal-enerġija. Għax waħda mid-differenzi bejn iż-żewġ gvernijiet, qal Abela, hija l-element ta' egoizmu li kellha amministrazzjoni preċedenti. Moħħna fin-nies, maħniex moħħna fina nfusna. Intom kontu wisq f'moħħkom kif ħataqgħu żieda lilkom infuskom. Intom kontu wisq f'moħħkom meta tistgħu issifru f'xi ġett ma' xi ħadd. Intom kontu wisq moħħkom biex tgħaddu n-nies biż-żmien meta kienet tgħaddikom ħadd ieħor biż-żmien. Id-deputat mexxej qal li grazzi għat traħħis fil-kontijiet tan-negozji l-ekonomija se tkompli tikber. Iktar minn hekk membri tal-oppożizzjoni qed jaħarbu milli jerfgħu ir-responsabbiltà ta' dak li għamlu meta kienu fil-gvern. F'dak li għaddej madwar id-dinja Abela ħeġġeġ biex tinżamm in-newtralità bilan li ma ninvolvux ruħna fil-ġlied. Dwar is-sitwazzjoni fil-Libja enfasizza fuq il-bżonn li tinżamm il-kalma. Abela saħaq li min jagħmel qatt terroristiku ma jirrappreżentax pajjiż jew reliġjon.